Is-sensiela ta' Netflix 13 Reasons Why tinsab f'nofs kontroversja kif qed jingħad li din qed taffettwa b'mod negattiv lill-udjenzi żgħażagħ li jsegwuha. One News tal-kummenti tal-psikologu Dr. Michael Gallia. Serje 13 Reasons Why tiffoka fuq adolescenta jisimha Hannah Baker illi din tkun tmur l-iskola l-high school, il-sekondarja xi post l-Amerika u ikoll esperjenza kera għax tiġi buljata. Gallia kompla jispjega l-iskop wara 13 Reasons Why. U fil-fatt 13 Reasons Why hija tagħti spjega tar-raġuni ta' għaliex tagħmel din il-ħaġa billi tagħmel 13 tape lil 13 persuna li skonti temmen li huma responsabbli għal gwaj emozjonali li tkun għaddejja minnu. Il-produtturi ta' din is-sensiela ridu joħolqu aktar kuxjenza dwar kif in-nies l-aktar viċin tagħna jistgħu jwasluna l sitwazzjonijiet xejn pjaċevoli. Madankollu bosta professjonisti internazzjonali irrimarkaw li sensieliet bħal dawn qed jagħmlu ħsara kbira. Il-bullying ma jwassalx, ma jikkawżax, jista' jkun wieħed mir-raġunijiet, imma ma jikkawżax ħafna nies jiġu buljati u joħorġu minnu. Bullying huwa ħażin f'kull stat u f'kull livell tiegħu. Imma in-narrattiva tipproġetta daqs li kieku isma' jekk ġejt ibbuljat inti ser dbati s-suwiċidju, mhux bil-fors hekk. Gallia spjegalna li apparti l-perċezzjoni żbaljata fuq il-bullying, din is-serje poġġiet lil professjonisti taħt lenti ħażina. Jipproġettaw l-għajnuna professjonali anke minn angolatura negattiva. Bħal pereżempju meta Anna marret tfittex l-għajnuna tal-counselor jew psikologu min kien, dak li kien ma emminix. Allura tkompli din l-idea ta' u għalfejn ħammur nfittex l-għajnuna jekk dak iċ-ċansu li ma jemminix. Ir-realtà mhijiex dik. Spjegalna wkoll li għalkemm fiżikament iż-żgħażagħ jagħtu l-impressjoni li qed jitbedu mill-ġenituri tagħhom, psikoloġikament xorta jibqgħu jfittxuhom. Però ir-realtà turi li t-teenagers mingħajr il-ġenituri tagħhom għaliex ma jgħaddux għaliex għax għalkemm fiżikament fil-ġisem tagħhom diġà adulti, imma ħafna drabi emozjonalment u anke l-aspett mentali għadu irrid jilħaq il-progress fiżiku tiegħu. Gallia tembappella l-ġenituri u l-professjonisti kollha li jgħixu jew jaħdmu maż-żgħażagħ. L-importanti jridu jiftakru l-adulti responsabbli sija ġenituri sija għalliema eċetera u li jifmu daqsxejn li l-adolescent ser jgħaddi minn ħafna taqlibiet. Aħna nsejħulu roller coaster. Xi kultant ikunu ferħanin, paċifiċi, emozjonalment kalmi u xi kultant ikunu f'baħar imqalleb. U allura wieħed irid iqis li din hija karatteristika ta' da żmien u ma nħallux dawn il-momenti biex ibarruna jew jiddistanzjawna milli nkunu dejjem aċċessibbli għalihom.